l-ilma imħallat mal-inbit. Is-saċerdot iferraħ l-inbit fil-kalċi u jżid miegħu ftit taqtriet tal-ilma fil-waqt li jgħid: bil-misteru ta' dan l-ilma u nbit aħna jkollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu sieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Fl-antik kienu jżidu l-ilma biex jitaffu daqsxejn mill-qawwa tal-inbit. Kristu wkoll probabbli ħafna li xorob inbit imħallat bl-ilma. Minn din it-taħlita joħroġ il-valur simboliku l-għaqda tagħna l-bnedmin ma' Kristu. San Ambroġ ħareġ b'tifsir oħra, dik li waqt il-mewt fuq is-salib minn ġenb Kristu ħareġ demm u ilma. Bħalma l-ilma u l-inbit isiru ħaġa waħda li ma tistax tifridhom, l-istess il-Knisja hija ħaġa waħda ma' Kristu u li ma jistgħux jinfirdu. Il-ħasil tal-idejn. Il-ħasil tal-idejn huwa rid simboliku biex bih is-saċerdot ifisser ix-xewqa tas-safa spiritwali qabel is-sagrifiċċju. Qabel ma s-saċerdot jaħsel idejh vuċi baxxa jgħid: ilqana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġob dan is-sagrifiċċju li qegħdin nofrulek. It-talba innutajtu issir fil-plural għax is-sagrifiċċju se jkun offrut mis-saċerdot, miċ-ċelebrant u minna l-koll preżenti li qed nieħdu sem. L-inċens. Meta jintuża l-inċens li jagħmel riħa tfuħu hekk trid tkun il-ħajja tan-nisrani. Wara li s-saċerdot jinċensa l-offerti flimkien mal-altar, il-Ministru jinċensa wkoll il-kongregazzjoni. Xi tfisser din? Din tfisser li s-saċerdot u l-ġemgħa aħna il-kongregazzjoni bis-sagrifiċċju tal-ħajja tagħna lkoll nkunu offerta li toġob il-Alla. Mela l-użu tal-inċens irid ifisser l-għaqda tagħna mas-sagrifiċċju ta' Kristu li fuq l-altar joffri lilu nnifsu lill-Missier. Għalhekk huwa importanti li nsegwu l-kliem tas-saċerdot meta jgħid: jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. U aħna nwieġbu: jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju ħadd tiffiru l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa tiegħu. Mbagħad niġu għat-talba Ewkaristika. It-talba Ewkaristika tagħti glorja l-Alla l-Missier għall-emil tal-fidwa. Din hija l-qalba taċ-ċelebrazzjoni kollha. Insibu diversi talbiet Ewkaristiċi skont iż-żmien liturġiku tas-sena, iżda kollha fihom ir-ratta ħajr. L-akklamazzjoni jiġifieri Qaddis, Qaddis, Qaddis. L-Epiklesin li hija talba lill-Ispiritu Santu biex iqaddis l-offerti. Ir-rakkont tat-twaqqif tal-Ewkaristija. L-anamnesi li tfisser it-tifkira tal-passjoni u l-qawmin ta' Kristu bil-mewt, l-offerta vera u propja ta' Kristu li naqdu magħha l-offerta ta' nfusna, it-talbiet tal-interċessjonijiet tal-ħajjin u l-mejtin u id-dossoloġija dawk il-kliem li jgħidu bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Kull min jifhem u jsegwi l-quddiesa ikun tassew qed jieħu sehem fis-sagrifiċċju u fil-merti tagħha.